Tħallna fil-ġimgħa tal-elezzjoni ġenerali u l-attitudni ta' Simon Busuttil dwar il-gidba ta' Grant baqgħet ma nbidlitx. Għal darb'oħra reġa' rrifjuta milli jgħid li jirreżenja jekk meta jirriżulta li dak li qed jgħid huwa gidba. Simon Busuttil kien qed jieħu l-mistoqsijiet tal-ġurnalisti wara li mar quddiem il-Maġistrat José De Micoli jixhed fuq allegazzjonijiet li għamel fil-konfront tal-Chief of Staff tal-Prim Ministru. Allegazzjonijiet li kienu miċħuda. Tem tħanna fl-aħħar ġimgħa tal-kampanja. Se teqpa' ma tilqax l-isfida u tgħid li tirreżenja jekk jinstab li inti kdibt fil-konfront tal-Prim Ministru. Ara, il-Prim Ministru ma qiegħed fl-ebda pożizzjoni illi jitlob ir-riżenja ta' ħadd. Quddiem il-Maġistrat De Micoli, Busuttil intbagħat mill-Maġistrat Aron Buġejja. Il-Maġistrat Buġejja timexxi l-inkjesta dwar Grant li talab il-Prim Ministru biex toħroġ il-verità. Iżda l-iktar minn darba Busuttil mar b'allegazzjonijiet oħra bilan li jaħlilu il-ħin. Dan bħala parti minn attentat iddisprat biex ma toħroġ il-verità. Xi ħaġa li ġabet il-kundanna tal-Prim Ministru li għal-iktar minn darba ikkummenta dwar hekk. Nerġa' ngħid Simon Busuttil imwerwer illi din l-inkjesta toħroġ qabel l-elezzjoni, imwerwer għax ħaturi illi hu kien parteċipi f'gidba.